Il-Partit Nazzjonalista qed iħaddem skema oħra biex idaħħal il-flus li hija irregolari u saħansitra iktar minn hekk. Tikkonferma dan investigazzjoni esklusiva tal-Gazzetta Kulħadd li l-ewwel parti tagħha se tkun ippubblikata fil-ħarġa tal-ħadd li ġej. Fl-aħħar 4 snin it-tmexxija ta' Simon Busuttil spikkat għal mod kif ħafna mill-finanzjament tal-partit kien imdawwar ma' sistemi li mhumiex konformi mar-regoli tat-trasparenza u saħansitra lanqas mal-liġijiet. U dak li mistenni jkun żvelat il-ħadd mistenni jagħti daqqa oħra l-kredibilità ta' Simon Busuttil brabta mat-tema tal-finanzjament tal-partiti, kredibilità li diġà ma tantx għandu. Jirriżulta li minn din l-iskema l-Partit Nazzjonalista qed idaħħal eluf ta' euro fis-sena, flus illi fost oħrajn juża biex iħallas pagi u spejjeż oħra. Bħall-iskema tal-invoices folots tad-DB, il-Partit Nazzjonalista se jkollu ħafna xi jwieġeb dwar dan il-każ li biex inħadem jinvolvi minn tal-inqas 3 esponenti oħra tal-istess partit. Bekk wara l-iskema ċedoli u l-invoices folots, issa Busuttil se jkollu jwieġeb dwar każ ġdid, għalkemm naturalment mistenni jiġġustifikah kif iġġustifika ta' qablu. Għaliex għalih l-importanti kien li jsibu l-eluf ta' euro biex il-Partit Nazzjonalista jibqa' għaddej. Sakemm jaslu il-kif mhuwiex daqstant importanti.